Futur ġdid għall-enerġija ta' pajjiżna. Viżjoni li twassal għal żieda fl-effiċjenza. Miri li se jwasslu lil pajjiżna sas-sena 2030 u l-2050. Proposti li lan aħħari tagħhom huwa li kulħadd jgħix ħajja aħjar f'ambjent aktar nadif. Illum preżentajna viżjoni futuristika, però realistika wkoll. 6 pilastri illi fuqhom qegħdin naraw lil pajjiżna jilħaq il-miri li għandu sal-2030 u l-2050, però inkludejna wkoll miżuri short term li n-nies ma rridux jistennew sal-2030 biex igawdu minnhom. Il-kelliem għall-enerġija u l-iżvilupp sostenibbli Ryan Kallus saħaq li sal-2030 Malta jrid ikollha ammont ta' enerġija li ġejja minn sorsi notfa, politika bbażata fuq l-orħos sors. L-ewwel pilastru, Gvern Nazzjonalista ikun kommess illi jnaqqas il-prezzijiet tal-enerġija b'mod sinifikanti, b'enfasi partikolari fuq il-korrezzjoni tal-mekkaniżmu illi bih jinħadmu il-kontijiet tad-dawl. Din hija miżura li tolqot mijiet, anzi eluf ta' kontijiet, u allura aħna b'din il-miżura ser ikun igawdu persentaġġ sostanzjali mis-soċjetà tagħna. It-tieni pilastru, kontijiet irħas għar-residenzi, filwaqt li l-industrija tkun waħda iktar kompetittiva permezz ta' bidla fil-mod kif wieħed iħares lejn l-enerġija alternattiva. Ryan Kallus qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jkun hemm iktar għajnuna għall-iskemi preżenti tal-heat pumps u l-batteriji domestiċi. Se jingħataw ukoll iktar inċentivi għal min irid jinvesti fil-pannelli, fosthom żieda ta' 30% għal kuntratti tal-pannelli. Dan se jwassal għal aktar stabbiltà b'ris l-industrija permezz ta' perjodi itwal ta' feed-in tariffs. It-tielet pilastru ikun implementat il-hydrogen pipeline u jiġu identifikati soluzzjonijiet għal pannelli tax-xemx li jkunu parti minn strateġija fit-tul. Ir-raba' pilastru isir investiment f'charging stations għal kull 10 karozzi sabiex tibda il-mixja lejn elettrifikazzjoni tat trasport. Ryan Kallus sostna li Gvern Nazzjonalista huwa kommess li jiraħħas it-tariffa ta' matul il-lejl b'20% minn 13 ċenteżmu għal 10.5 ċenteżmi. Il-ħames pilastru ikun hemm it-tieni interconnector mal-Ewropa hekk kif l-ewwel wieħed kien ta' suċċess. Is-sitt pilastru, Gvern Nazzjonalista jipproponi illi jsiru wind farms fuq il-baħar u jiġu ġenerati iktar green jobs. Rridu nħarsu lejn dan il-pjan tagħna mhux biss minn aspett ta' flus fil-but, imma anka għal kwalità ta' ħajja aħjar. Marija Frankaranza għal Net News mill-Imdina. 400 miljun euro fondi tal-Unjoni Ewropea għal